Mingħajr ma semma lil Simon Busuttil bismu, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley kien ċar meta tkellem dwar il-fatt li l-Partit Nazzjonalista tilef it-tielet siġġu, prova jwaħħal f'deċiżjonijiet li ħalek skap tal-Partit Nazzjonalista u li l-partit għadu jbati minnhom sal-lum. Fuq qudiemnet il-koalizzjoni ma' Marlin Farrugia. Fl-elezzjoni ġenerali għaddiet, il-voti tal-Partit Demokratiku fil-Forza Nazzjonali kienu bej wieħed u ieħor 4700. F'daw l-elezzjonijiet ġab xi 5200. Il-daw in-nies li tajnihom il-platform, tajnihom il-palk tagħna, tajnihom il-billboards tagħna, tajnihom ir-radio tagħna, it-television tagħna, il-leaflets tagħna. Dak huma 4,000-5,000 vot li jilagħbu hemm. Issa lilna x'kienu jagħmlulna differenza 4,000-5,000 vot oħra. It-tielet siġġu. Ir-riżultat li kiseb il-Partit Nazzjonalista s-sibt li għadda kien għar minn tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet għax id-distakk kiber meta vvotaw inqas nies. Iżda s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista insista li ma jistax isir dan it-tixbih u ta' għal metafori biex jispjega ruħu. Ara l-bieraħ morna l-Mellieħa u t-temperatura kienet 20 grad. U tiddeċidi li issa illum għad 20 grad. Mhux il-każ. Melek l-elezzjoni ġenerali kien hemm telfa ta' 40,000, ma jfissirx li l-għada inti bqajt b'40,000 għax jista' jkun iċ-ċirkostanzi nbidlu. Tgħidlix inti tajt. Fil-waqt li għamel ħinijiet ixejjer is-surveys ta' kważi sentejn ilu, Clyde Pooley tkellem dwar il-bżonn tal-għaqda fil-Partit Nazzjonalista. Immaġina kieku il-partit stabilizza flok xarej qabel, sena qabel. Imgħu ħares lura. Immaġina kieku millum nibqgħu kif aħna u nagħmlu sentejn. Ma qudin flimkien. U man nuqqas ta' għaqda prova jsib raġunijiet oħra li il-Partit Nazzjonalista tilef il-voti. Meta l-kasin toħroġ tender u jaħdu A flok B, ovvjament aħna nażluh. Fuq min jagħtina l-aħjar. Mhux hekk? L-iktar fondi li staw nġibu għal-Partit Nazzjonalista nagħmlu użu tajjeb mill-proprjetà tagħna. Ukoll li kun hemm min jurta ruħu. Fuq kollox Clyde Pooley hu sodisfatt. Insi dajġ, imma mhux neċessarjament imxejt il-qudiem. Jista' jkun inti l-blaffarijiet li kellek stajt xejn pass lura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.